Natukom il-lejla tajba. Inselmulkom f'dan il-jum aziz taħat il-palm u l-passjoni tal-mulej, il-ftuħ tal-ikbar u l-isbaħ ġimgħa fil-ħajja tal-Knisja, il-ġimgħa imqazza. Illum sejri nisimgħu ir-riflessjoni li se jagħmel il-Biblista Monsinjur Anton Mizzi fuq partijiet mill-Passju, ir-rakkont tal-passjoni u l-mewt tal-mulej skont San Luqa, illi ixxandar fil-liturġija tal-kelma ta' dan il-ħadd il-palm u l-passjoni tal-mulej. Nagħtu bidu għal din il-lezzju divina mis-Santwarju ta' Pinu billi nkantaw flimkien l-ewwel innu Amazing Love. Fl-isem tal-Missier tal-Eben tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom, nitolbu. U għalla li tista' kollox li fl-imħabba tiegħek kollha ħniena għalina, rittibat lill-ibnek il-waħdini Ġesu Kristu sidna l-feddej tagħna biex jieħu n-natura tagħna l-bnedmin u jsir bħalna f'kollox, ħalli jitabba bil-mart u l-ħtijiet tagħna, u bħal ħaruf meħuta għal-qatla bla biss fetaħ fommu għata rrida mqazza tiegħek, billi sofra dbatija bis-swat fuq il-ġisem għażiż tiegħu, fost iż-żebblieħ u t-maqdir ta' qlub jibsa, u mhux l-inqas għal kemm ta' bilħaq innoċenti l-kundanna kiefra u inġusta tal-mewt fuq is-salib, ħalli jidħol fil-glorja. Għatina li aħna nimxu fuq l-eżempju tiegħu b'sentimenti ta' umiltà u indima, it-triq tas-salib u nilqgħu id-batijiet li ngħaddu minnhom issa sabiex naqsmu miegħu il-frott tal-qawmin tiegħu ta' ħajja u sliem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Mill-passjoni ta' Ġesu Kristu skont San Luqa. Meta sebaħ, iltaqet il-ġemma tax-xjuħ tal-poplu, il-qassisin il-kbar u l-kittieba, u ħadu lil Ġesu quddiem is-sinedriju tagħhom. U qalulu,
jekk inti l-Messija, ejdilna. Iżdu weġibhom, jekk ngħidilkom ma temnux, jekk nistaqsikom ma twiġbux. Imma min issa l-qudiem bin il-bniedem ikun bil-qiegħda in-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox. U l-kol qalulu, inti mela li bent Alla? Intom stess qegħdin tgħiduh għalilhom, iva, jien. Xi ħtieġa għan-niżjed ta' xhieda qalu huma, għax smajnija aħna minn fommu stess. Imbagħad qamet il-ġemgħa kollha u ħaduh għand Pilatu. U bdew jakkużawh u jgħidu, aħna sibna li dan il-bniedem qiegħed ixewwex lil ġens tagħna, li mhuwiex iħalli lil min iħallas it-taxxa lil Ċesari u li qiegħed jgħid li hu l-Messija Sultan. Pilatu qal lill-qassisin il-kbar u lill-kotra tan-nies, ebda ħtija ma nsib f'dan il-bniedem. Iżdu ma baqgħu jinsistu u jgħidu, qiegħed ixewwex lill-poplu u jgħallem fil-Ludija kollha, ibda mill-Galilija sa hawnhekk stess. Kif sama dan, Pilatu staqsa jekk dak ir-raġel kienx mill-Galilija. U meta sar jaf li hu kien min-naħa li kien jagħmel minnha Erodi, bagħtu qudiemu, għax f'dawk il-jiem Erodi wkoll kien Ġerusalemm. Erodi feraħ ħafna meta ra lil Ġesu, għax minn dak li kien samma fuqu kien ilu żmien jixtieq jarah bit-tama li jara li jagħmel xi sinjal. U għamillu bosta mistoqsijiet, imma Ġesu ma wieġbu xejn. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba b'saħħna kbira fuqhom għadu jakkużawh. Imma Erodi flimkien mas-suldati tiegħu beda jżebilħu jgħaddih biż-żufjett. Libsu libsa ta' kuluri l-ellex u raġabatu quddiem Pilatu. Issa Erodi u Pilatu fl-imoddi kellhom għal xulxin, imma dakinhar saru ħbieb. Pilatu sejjaħ flimkien il-qassisin il-kbar, il-kapijiet u l-poplu u qalilhom, ġibtuli qudiemi lil dan il-bniedem bħala wieħed li qiegħed ixewwex lill-poplu. Ara, jiena sħarrixtu qudiemkom fuq l-akkużi li qegħdin iġġibu kontra tiegħu u ma sibt ebda ħtija fih. Wanqas Erodi ma sab, għax raġabatu qudiemna. Qegħdin taraw mela li m'għamel xejn li ħaqqu l-mewt. Għalhekk nagħtih is-swat u nitilqu. Iżduma qabdu jgħidu l-kol f'daqqa, għatih il-mewt lil dan, itilqilna l-Barabba. Dan Barabba kienu tefgħuh il-ħabs minħabba rewwixta li kienet qamet fil-belt għax kien qatel. Pilatu billi rid jitlaq lil Ġesu, olla leħnu u raġa kellimhom. Iżduma qabdu jgħidu aktar minnu u jgħidu, salbu, salbu. Għat-tielet darba qalilhom, imma dan x'għamel ħażin, ma sibt fih ebda ħtija li ħaqqu l-mewt. Mela nagħtih is-swat u nitilqu. Iżduma b'ħafna għajjat baqgħu jinsistu u jitolbu li jkun imsallab, sakemm fl-aħħar għaddiet tagħhom. Għalhekk Pilatu qataħħa li jsir kif talbu huma. Telqilhom lil min talbu, jiġifieri lil dak li kien mitfuħ il-ħabs minħabba rewwixta u qtil, u lil Ġesu tawulhom bħalma xtaqu. Il-kelma tal-mulej. Ġejt imsallab
Fil-lezzju tal-lum qed nieħdu parti mir-rakkont tal-passjoni skont Luqa li qrajna llum, il-parti ċentrali li titratta mill-proċessi li għadda minnhom Ġesu, jiġifieri Ġesu quddiem is-Sinedriju, quddiem Pilatu, quddiem Erodi u mill-ġdid quddiem Pilatu. Hi tradizzjoni antika fil-ġimgħa mqazza li jiġi proklamat il-Vanġelu tal-Passjoni u l-Mewt ta' Ġesu, bl-iskop li jissemmija jikkontemplaw il-misteru tal-mewt tal-mulej. U wkoll bħala tħejjija għal festa tal-qawmien ta' Ġesu li ġab ħajja ġdida. U kull min jemmen fi Kristu rxoxt iħossu msejjaħ għal din il-ħajja. Ir-rakkont tal-passjoni huwa kompost minn ħafna xeni b'karattri varji li jħolqu mixja drammatika għal bteddit, insulti, intriċċi u dbatija. Imma Ġesu jibqa' il-protagonist ewlieni fin-nisġa tar-rakkont kollu. Għalhekk dan ir-rakkont tal-misteru Paskwali u fundamentali għal fidi Kristjana. Għalkemm se naraw il-proċess ta' Ġesu fuq il-passi ta' Luqa, imma l-erba' evanġelisti jagħmlu ġieħ lil Ġesu fir-rakkont tagħhom, f'kuntrast mal-erba' mħalfin li naqsuh: Anna, Kajfa, Pilatu u Erodi Antipa. Meta sebaħ iltaqat il-ġemgħa tax-xjuħ tal-poplu, il-qassisin il-kbar u l-kittieba u ħadu lil Ġesu quddiem is-Sinedriju tagħhom. Meta sebaħ kien il-ġimgħa filgħodu għal ħabta tal-5:30 ta' filgħodu. Iltaqat il-ġemgħa tax-xjuħ u l-poplu, dan kien il-kulleġġ tax-xjuħ, is-Sinedriju li f'dak iż-żmien kien l-ogħla korp ta' tmexxija politika u reliġjuża tal-Lut, il-Qorti Suprema tal-Lut b'ġurisdizzjoni sħiħa fi ħwejjeġ reliġjużi u dottrinali. Fi żmien Ġesu kien kompost minn 71 membru minn fost il-klassijiet ta' tmexxija. Il-Fariżej u l-Mgħallimin tal-liġi kellhom 24 siġġu, l-Iskribi affiljati mal-Fariżej kellhom 22 oħra, is-Saduċej u l-qassisin il-kbar kellhom 24 u l-qassis il-kbir li kien Sadduċew kien jippresjedi. Hawn skont Luqa kienu l-qassisin il-kbar u l-kittieba. U ħadu lil Ġesu quddiem is-Sinedriju kollu. Sinedrijon probabbilment hawnhekk qed jirreferi għal post uffiċjali tagħhom, jiġifieri is-sala tal-Kunsill li kienet fil-bitħa tat-Tempju, is-sala tal-Ġebel Minġur. U meta Luqa jgħid li meta sebaħ irid jurina li fil-lejl li fih Ġesu kien arrestat u l-jum tal-kruċifissjoni tiegħu sakemm għadda għand Pilatu, Ġesu għadda minn diversi proċessi reliġjużi quddiem diversi mħalfin f'lokalitajiet differenti. Dan li jsemmi Luqa huwa t-tielet wieħed imma ma jsemmix l-ewwel tnejn. Ġesu kellu l-ewwel proċess preliminarju dritt wara li kien arrestat fid-dar ta' Anna li kien il-qassis il-kbir qabel, missier il-mara ta' Kajfa il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Imma Anna ma rnexxilux joħroġ akkuża fuq Ġesu. It-tieni proċess li kien bil-lejl fid-dar ta' Kajfa li kien il-qassis il-kbir, dan il-proċess kien kważi falla sakemm il-qassis il-kbir poġġa lil Ġesu taħt ġurament biex jistqar jekk hux il-Messija ben Alla. Ġesu wieġeb li hu u li għad taraw il-bniedem bil-qiegħda n-naħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox ġej fisħab fis-tas-sema. Kajfa kien pront jakkuża lil Ġesu bil-blasfemja. Bekk it-tieni proċess kien okkażjoni tajba għall-edewwa ta' Ġesu fejn irnexxielhom jibnu akkuża biex jikkundannawh għall-mewt. Iżda dan il-proċess li spiċċa b'kundanna ta' sentenza ta' mewt kien illegali għaliex il-kundanna saret bil-lejl u fid-dar ta' Kajfa jew l-imħalfin meta suppost sar fis-sala tas-Sinedriju. Kemm meħtieġ għalhekk it-tielet proċess li jkollu dera aktar ta' leġittimità, jiġifieri li jsir fil-lokal propju, jiġifieri fis-Sinedriju li jinsab fil-kumpless tat-Tempju. Luqa jiddeferixxi minn Marku Mattew fir-rakkont ta' dan il-proċess. L-ewwel nett għal Luqa dan hu proċess li sar meta sebaħ u mhux bil-lejl. M'għandux xhieda jew xhieda folozz bħalli kieku superflua. Lanqas ma jirreferi għal kliem dwar it-Tempju
u eventwalment m'għandux l-akkuża kontra Ġesu li rid jeqret it-Tempju. Mark jagħmel lill-Qassis il-Kbir bħala il-kelliem ewlieni fil-proċess, filwaqt li f'Luqa huwa s-Sinedriju kollu li jagħmel l-interrogatorju. Il-mistoqsijiet fil-proċess huma fil-qofol kristoloġiċi, jittrattaw dwar Ġesu bħala Messija u iben divin. Luqa hawn għandu l-iskop li jiddeskrivi proċess formali u validu mill-Lut. Dan il-proċess kien aktar ordnat minn dak ta' qabel, aktar dirett bil-proċess diġà infassal fuq dak ta' Kajfa. Imma volja Luqa kien qasir fir-rakkont jiġer ċar li s-Sinedriju ma kienx qiegħed iżomm mar-regoli tiegħu kif stipulati mill-liġi. U qalulu, jekk inti l-Messija ejdilna. Din kienet biss formalità għaliex kienu diġà għaddew ġudizzju fuq Ġesu fil-proċess ta' billejl bl-istess mistoqsija. Dan il-proċess ma kienx tant li jfittxu jaraw jekk Ġesu wettaq jew le xi delitt, imma li jqiegħdu s-sitwazzjoni b'tali mod li l-Assembleja miġbura tinkriminah. Din kienet perverżjoni tal-ġustizzja. La kien hemm akkuża u lanqas xi evidenza li qed tiġi marbla. Anzi qed jippruvaw joħolqu evidenza biex jikkundannaw lil Ġesu. U barra minn hekk l-imħallef ma setax jagħmilha ta' prosekutur. Iżdu weġibhom, jekk ngħidilkom ma temnux, jekk nistaqsikom ma tweġbux. Din ir-risposta ta' Ġesu tixbaħ ħafna dik li nsibu fit-test Grek tal-profeta Ġeremija. Ġeremija qal lis-sultan, jekk ngħidlek inti ma tqeddix żgur għall-mewt u jekk jien nagħtik parir, int ma tismax minni. Fit-tieni proċess Ġesu kien diġà rrisponda għal din il-mistoqsija meta Kajfa qiegħdu taħt ġurament u għar-risposta huwa ċarrat il-biżu u akkuża lil Ġesu b'dagħwa. Min-naħa l-oħra jekk jistaqsihom fuq il-veru kunċett ta' Messija ma jirrispondux. Ġesu antiċipa r-rifjut tagħhom u meta qed iweġibhom b'dan il-mod u qed jurihom li huma ma għandhomx interess fil-mistoqsija jew fil-verità, pretensjoni biss. Ġesu qed jimplika wkoll li minħabba il-ħażen u l-ostilità tagħhom u m'għandux l-obbligu li jirrispondihom. Imma Ġesu jieħu l-inizjattiva u jirrispondi il-mistoqsija tas-Sinedriju b'mod simili għal dik ta' Kajfa. Imma min issa l-qudiem bin il-bniedem ikun bil-qiegħda n-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox. it-terminu bin il-bniedem huwa terminu messjaniku li kien użat spiss minn Ġesu. In-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox, l-espressjoni jirriferenza għal Alla u t-tron tiegħu. Min issa l qudiem espressjoni li juża spiss Luqa fil-Vanġelu fl-Atti, fil-waqt li jirreferi għal mewt tiegħu bħala imminenti, li turi id-dħul tiegħu fil-glorja indikat bl-espressjoni in-naħa tal-lemin, jiġifieri post ta' onur. Ġesu għal-Messija li qiegħed fil-lemin ta' Alla, jiġifieri daqs Alla. Din ir-risposta ta' Ġesu kienet waħda mqanqla għal dawk miġbura fis-Sinedriju u b'qalbhom mawġa setgħu jemnu li semgħu daw'a, imma stennew aktar għal risposta iżjed ċara biex joħorġu l-akkuża. U l-kol qalulu, mela inti li bent Alla, intom stess qegħdin tgħiduh għalilhom, iva jien, xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda, qalu huma, għax smajnija aħna stess minn fommu. Luqa jissottelinja bil-kelma il-koll li ċ-ċaħda ta' Ġesu kienet ġejja mill-mexxejja kollha uffiċjali tal-Lut. Int mela li bent Alla, din it-tieni mistoqsija s-Sinedriju jagħmel pass ieħor biex tikkjarifika l-punt jekk Ġesu huwiex jafferma lilu nnifsu bħala iben divin. Intom stess qegħdin tgħiduh għalilhom, iva jien. Jien huwa isem sagru li beħalla jiddeskrivi lilu nnifsu lil Mosè, Jahwe, kif naqraw fil-ktieb tal-Eżodu. Dan il-kliem Ġesu mhux biss semma l-isem ta' Alla, imma qed jafferma li huwa Alla. F'dan il-proċess ninnotaw titlu ieħor wara l-ieħor, Messija bin il-bniedem li bent Alla.
Għal Lut li qed jakkużawh l-espressjoni li bentalla hija ekwivalenti għal Messija. Luqa jifred dawn iż-żewġ titli f'żewġ domandi differenti. Il-messjaniċità ta' Ġesu, jekk int il-Messija ejdilna. Il-filjazzjoni divina, jekk int mela li bentalla. Ġesu juri is-sens profond ta' dawn it-titli. Bħala bin il-bniedem Ġesu juri n-natura vera tal-messjaniċità tiegħu. U fid-dal tal-profezija huwa l-Messija sofferenti, kif naraw fil-ktieb ta' Daniel. Fil-waqt li bl-espressjoni jiena hu u għandu kuxjenza tal-vera natura tiegħu bħala liben ta' Alla. Quddiem il-kliem ta' Ġesu, ir-reazzjoni ta' dawk preżenti skont Mattew u Mark kienet fil-qofol bħala dawa u kundanna għal mewt. Luqa aktar minn Mattew u Mark juri b'mod aktar ċar ir-raġuni tal-kundanna ta' Ġesu. U iħalli barra it-terminu dawa u għalkemm fir-reazzjoni tas-Sinedriju tonqos is-sentenza formali, xorta isoħ bħala ħati għax għamel lilu nnifsu bin Alla. Ix-xhieda mhumiex meħtieġa, imma hemm evidenza biżżejjed minn kliem Ġesu, imma Luqa jidher li jrid iħalli l-kundanna tal-mewt bħala verdett tat-tribunal pagan minn imħallef Ruman. U issa allura ngħaddu għal proċessi ċivili. L-ewwel Ġesu quddiem Pilatu. Imbagħad qamet il-ġemgħa kollha u ħadu ħand Pilatu. Il-Vanġeli kollha jirrakkuntaw dan il-bidu tal-ġrajja. Hawn għandna il-bidu tal-fażi tal-proċess ċivili ta' Ġesu quddiem awtoritajiet ċivili. U Ġesu jkun miġġub l-ewwel bħala akkużat quddiem il-qorti Rumana ta' Pilatu. Billi s-Sinedriju kien ikkundanna lil Ġesu għal-mewt, issa jridu jikkonvinċu lil Pilatu bil-ħtija ta' Ġesu biex jiġi kkundannat. Is-Sinedriju ma kienx qed jieħu ebda ċans imma qamet il-ġemgħa kollha. Il-kelma pletos, kelma li fit-Testament il-ġdid insibuha aktar f'Luqa u l-Atti, tirreferi għal numru kbir ta' oġġetti jew persuni bħal folla. Ukoll fl-użu reliġjuż bħala terminu tekniku għal membri kollha tal-komunità, jiġifieri komunità Knisja. Imma hawnhekk u darb'oħra fl-Atti tal-Apostli biss tirreferi għal assembleja ġemgħa, jiġifieri il-Kunsill tas-Sinedriju. U għalhekk huma marru emmas fir-residenza ta' Pilatu f'Ġerusalemm il-barra mill-Pretorju. Dan kollu ġara kmieni filgħodu, forsi qabel is-seba' ta' filgħodu. Pilatu kien prokuratur jew gvernatur tar-reġjun tal-Ġudea bejn is-sena 26-36. Kellu bosta setat fosthom il-ius gladi, jiġifieri id-dritt tax-xapla, jiġifieri id-dritt tal-liġi li jagħti s-sentenza tal-mewt li kienet f'idejn ir-Rumani. Bħala gvernatur Pilatu malajr bena reputazzjoni ta' disprezz u insensittiv lejn id-drawit u t-twemmin tal-Lut kif ukoll mexa b'krudeltà. Barra mill-Vanġeli Pilatu jissemma minn Giuseppe Flaviu u qatel lis-Sammaritani fuq il-muntanja Garizim, minn Filun bħala korrott, insolenti, krudil u vjolenza eċċessiva, spiss joqtol lin-nies, u minn Taċitu meta jsemmi lil Ġesu. L-awtoritajiet Lut għalkemm kellhom kull raġun jaħsbu li mingħand Pilatu jilħqu favorevolment lan tagħhom, jiġifieri l-esekuzzjoni ta' Ġesu. U bdew jakkużawhu jgħidu: aħna sibna dan il-bniedem qiegħed ixewwex lil ġens tagħna li mhuwiex iħalli lil min ħallas it-taxxa lil Ċesari u li qiegħed jgħid li huwa l-Messija Sultan. Issa Ġesu kif kien ħabbar li bin il-bniedem se jibda jkun totalment miċħud mill-Lut. Ix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba moti f'idejn il-bnedmin, idejn simbolu ta' seta, u li se jagħtuh f'idejn il-pagani. Jakkużawh. Dan il-verb huwa terminu tekniku legali li jfisser li ġġib akkużi fil-qorti quddiem imħallef uman takkuża lil xi ħadd bħal huwa hawnhekk. Minkejja li l-awtoritajiet tal-Lut ftit qabel kif smajna fl-ewwel parti kienu tennew l-akkuża bix-xhieda minn fommu stess, imma issa l-akkużi ftit li xejn għandhom x'jaqsmu mal-proċess intern tal-Lut. L-ebda waħda ma kienet tinvolvi dawa li kienet l-akkuża reliġjuża,
Jekk Ġesu kellu jiġi akkużat quddiem Pilatu u kkundannat minnu, l-akkuża trid tkun mhix xi kwistjoni reliġjuża bħal dawa. Huma resqu 3 akkużi kontrih li ma kienux ibbażati fuq ir-realtà. L-ewwel waħda li Ġesu kien qiegħed ixewwex lill-poplu. Hawn probabbilment ifisser li tikkawża li temmen xi ħaġa differenti, li tbiegħet lil xi ħadd bit-triq it-tajba. Hawn l-akkuża li Ġesu u rivoluzzjonarju qed jgħallem ħwejjeġ li jiddisturbaw l-ordni pubbliku u jqajjem rewwixta. Din li jiddisturba l-paċi kienet ksur ir-ras għar-Rumani minħabba l-istabilità u skont il-gravità kien delitt li seta' jġorr il-pina tal-mewt. It-tieni waħda li mhuwiex iħalli lil min ħallas it-taxxa lil Ċesari. Din kienet gidba għaliex Ġesu qatt ma għallem dan. Niftakru fil-mistoqsija tal-Farizej u l-Erodjani dwar il-ħlas tat-taxxa lil Ċesari. Ir-risposta tiegħu kienet: għatu lil Ċesari dak li huwa ta' Ċesari u lill-Alla dak li hu ta' Alla. Din kienet akkuża ta' tixwix li setet iġġorr il-pina tal-mewt. It-tielet akkuża li qiegħed jgħid li huwa l-Messija Sultan, li hu qed jidentifika lilu nnifsu bħala sultan oppost għal Ċesari. Kristos bil-Grek hi sinonima ma' Messija bl-Ebrajk Maxija, ifissru il-midluk. L-awtoritajiet Lut kienu jemnu li meta Ġesu kien qiegħed jgħid li hu bin il-bniedem u l-iben ta' Alla kienet dawa, huma jafu li l-awtorità Rumana kienet twarrab din l-akkuża bħala kwistjoni reliġjuża. Iżda l-akkuża li qed jgħid li hu sultan kellha riperkussjonijiet politiċi li Pilatu ma setax iwarrab. Din l-akkuża kienet taqa' taħt il-pina tal-mewt. Mingħajr xhieda jew evidenza ta' dawn l-akkużi, Pilatu kellu jinterroga lil Ġesu innifsu u dan li għamel Pilatu skont Luqa. Pilatu staqsiħu qallu: inti s-sultan tal-Lut? U wieġbu: int qiegħed tgħidu. Pilatu kien ħareġ mill-pretorju biex jisma' l-akkużi tal-Lut u reġa' daħal fil-pretorju biex jinterroga lil Ġesu. Ġwanni fil-Vanġelu jsemmi r-raġuni għala baqgħu barra għax ma rridux jitnizzu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għid. Dan għaliex il-Lut kienu jqisu id-djar pagani bħala imnizza. L-interrogatorju ta' Pilatu f'Luqa huwa wieħed qasir li jikkonsisti f'vers wieħed u jonqsu xi dettalji li jissemmew fil-Vanġeli l-oħra u minnhom Ġwanni huwa l-iktar estensiv. Ġesu quddiem Pilatu meta rah diġà imsawwat u bidmija ma kellux dera regali u l-mistoqsija tiegħu setet kellha ton ironiku. Għal mistoqsija ta' Pilatu: inti s-sultan tal-Lut? Ġesu iwieġeb: int qiegħed tgħidu. Ir-risposta hija waħda enigmatika bħal ma għamel qabel, li mhix affermazzjoni diretta imma lanqas bi ċaħda. Min-naħa Ġesu ret jagħti sinjal lil Pilatu li hu sultan, fl-istess waqt xemm minn dak li qal jista' jinkriminah u jkun ħati tal-akkużi kontrih. Kif naqraw fi Ġwanni, Ġesu jikkwalifika r-risposta tiegħu: is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja, jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għal verità. Pilatu qal lill-qassisin il-kbar u lill-kotra tan-nies: ebda ħtija ma nsib dan il-bniedem. Meta spiċċa mill-interrogatorju, Pilatu jerġa' joħroġ bil-pretorju biex iħabbar quddiem il-qassisin il-kbar u lill-kotra tan-nies li kienu jistennew barra il-verdett tiegħu tal-innoċenza dwar Ġesu. Ebda ħtija ma nsib dan il-bniedem. Il-kelma ħtija huwa aġġettiv li jfisser responsabbli ħati, imma fit-Testament il-ġdid huwa użat biss bħala sostantiv nom, ajtija, hawn bħala terminu tekniku li jfisser ħtija, bażi għal azzjoni legali jew akkuża. Minkejja li Pilatu kien bniedem krudil, kellu demm biżżejjed biex jaraf l-għanijiet tal-awtoritajiet reliġjużi u jasal għal verdett ta' ebda ħtija fih. Luqa jagħmel enfasi fuq dan il-fatt li Pilatu jafferma li ma kienx hemm m'hemmx każ kontra Ġesu. Iżda huma baqgħu jinsistu jgħidu qiegħed ixewwex lill-poplu u jgħallem fil-Ludija kollha ibda mill-Galilija sa hawn stess.
Dawn l-edewa ta' Ġesu, jiġifieri l-mexxejja reliġjużi u l-folla, ma kinux se jagħmluha ħafifa għal Pilatu u jaċċettaw verdett ta' blaħtija u ma kienu qegħdin ifittxu mhux ġustizzja imma l-mewt ta' Ġesu. Huma komplew jinsistu b'qawwa fuq l-akkużi tagħhom kontrih. Qiegħed ixewwex lil poplu. Din il-kelma ixewwex bil-Grek litteralment tfisser ixejjer xapla. Hawn ifisser tinċita, ixxewwex, jiġifieri ixxewwex lil poplu. Huma kienu qegħdin joskaraw lil Ġesu bħalli kieku xewwiex li jaqla l-inkwiet fil-pajjiż u għalhekk qed jappellaw lil Pilatu għall-ordni ċivili. U jgħallem fil-Ludija kollha ibda mill-Galilija sa hawn stess. L-azzjoni ta' tixwix minn Ġesu skont l-akkużaturi kienet għaddejja fil-Ludija b'ċentru Ġerusalem, fejn issa kien għaddej il-proċess ta' Ġesu. Imma dan it-tixwix beda sa mill-bidu tal-Ministeru fil-Galilija. Sa dan it-tan Ġesu baqa' siket minkejja l-akkużi kontrih. Pilatu baqa' mistaġeb dan u t-tensjoni kienet qiegħda tiżdied. Fl-aħħar mill-aħħar il-verdett finali kien imiss lil Pilatu bħala gvernatur Ruman. U forsi kien qed jistenna lil Ġesu jgħid xi ħaġa li tinkriminah u hekk ibiddel il-ħsieb tiegħu u jikkalma lill-akkużaturi. Inkella bli jgħid jista' jwaqqa l-każ tal-akkużaturi u tagħti l-opportunità li jagħti verdett finali ta' innoċenza. Niġi issa l-proċess ta' Ġesu quddiem Erodi. Kif sema dan Pilatu staqsi jekk dan ir-raġel kienx mill-Galilija u meta sar jaf li hu kien min-naħħa li kien jagħmel minnha Erodi, bagħtu qudiemu għax f'dawk il-jiem Erodi wkoll kien Ġerusalem. L-interrogatorju ta' Ġesu quddiem Erodi huwa pekuljari għal Luqa waħdu. Pilatu baqa' mħasseb bil-verdett tiegħu tal-innoċenza ta' Ġesu quddiem il-persistenza kontrarja tal-gbarat reliġjużi tal-Lut. Meta Pilatu sema minn fommhom ibda mill-Galilija, bħal tlislet f'moħħu idea li seta' tħollu minn deċiżjoni li kienet qed tkun dejjem aktar qiebsa. U quddiem proċess li dejjer ikarkar, Pilatu kien qiegħed ifittex xi soluzzjoni. Il-provinċja Ludija kienet imqasma f'distretti u Erodi Antipa ibn Erodi l-Kbir kien jamministra d-distrett tal-Galilija fit-tramuntana tal-Palestina flimkien mal-Perea bħala tetrarka. Għalkemm Ġesu kien twieled f'Betlem tal-Ludija, immu trabba f'Nażaret tal-Galilija u beda l-Ministeru tal-ħajja pubblika fil-belt importanti ta' Kafarnaum fuq ix-xtut tat-tramuntana tal-għadira tal-Galilija u madwara. Il-ħsieb ta' Pilatu Ġesu mela kien li jaqa' taħt il-ġurisdizzjoni ta' Erodi u bagħtu qudiemu. Dan il-verb bagħtu qudiemu jfisser li tibgħat bil-Grek huwa terminu tekniku li tibgħat lil xi ħadd lejn persuna propja jew li tmexxi bħal tibgħat priġunier minn awtorità għall-oħra kif ifisser hawnhekk. Dan il-verb ifisser ukoll li tibgħat lura u niltaqgħu miegħu darbtejn oħra fis-silta li qrajna llum. Erodi feraħ ħafna meta ra lil Ġesu għax minn dak li kien sema fuqu kien ilu żmien jixtieq jarah bit-tama li jara li jagħmel xi sinjali. Minn xi ftit żmien wara li qatel lil Battista, Erodi kien jisma' b'dak li kien qed jagħmel Ġesu u għalhekk beta jfittex li jarah. Issa ġej ċans li jara lil Ġesu tant li feraħ ħafna x'kien ra lil Ġesu qudiemu. U sinifikanti li f'dan il-vers għandna 3 darbiet il-verb tara li jagħmel kuntrast bejn it-tip li tara f'Erodi li ma kienx interessat fil-verità imma biss fil-mirakli u fiż-żufjett u l-mod li tara meħtieġ għal fidi. Kemm it-Testament il-ġdid u Giuseppe Flaviu juruh bħala bniedem vanituż, bħajja firħa u krudil. U kien aktar ħsiebu f'xi ħaġa divertenti jew li taġġeb milli fid-dmir li jinvestiga l-akkużi. U għamillu bosta mistoqsijiet imma Ġesu ma wieġbu xejn. L-espressjoni bosta mistoqsijiet fil-Grek litteralment hija b'ħafna kliem, jiġifieri fit-tul. U din turi l-idea li Erodi kien jitħaddet ħafna
u eċitat jistaqsih. Imma t-tetrarka Xewqan jistenna xi miraklu jew xi ħaġa ġdida b'xi illużjoni maġika. Erodi ma kienx sinċir fil-ħsieb tiegħu, imma ifittex il-kurżitajiet tiegħu. Kell-unika persuna li Ġesu ma kellu xejn xi wieġbu. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba b'saħħna kbira fuqhom għadu jakkużawh. Il-proċess quddiem Erodi kien aktar jixbaħ bħalli kieku rextar divertenti, imma l-qassisin il-kbar u l-kittieba baqgħu jimbottaw b'saħħa l-akkużi tagħhom. Għadu jakkużawh. Il-verb għadu hawnhekk għandu sens ta' imperfett, jiġifieri għadu, mela għadu jakkużawh, verb diġà rajnieh fit-tieni vers ta' din is-silta bħala terminu tekniku legali. B'saħħna kbira fuqhom, bl-Ingliż vigorously, espressjoni ta' emozzjoni intensa, b'qawwa kbira jargumentaw berra. Din il-kelma trid turi li l-qorti ta' Erodi kien storbjuż b'emozzjonijiet ta' rabja u Erodi kif kien eċitat dar kontra Ġesu għalhekk it-tetrarka fittex mod ieħor biex qisu jiddeverti. Imma Erodi flimkien mas-suldati tiegħu beda jżebilħu jgħaddih biż-żufjett. Libsu libsa ta' kulur il-ellex u reġabatu quddiem Pilatu. Hawn għandna 3 partiċipji fl-awris li jiddeskrivu x'għamel Erodi flimkien mas-suldati. Beda jżebilħu. Din il-kelma bil-Grek waħda mit-tifsiriet titratta b'disprezz u t-tifsira hawnhekk iż-żeblaħ allura titratta lil xi ħadd qisu xejn. Jgħaddih biż-żufjett. Jgħaddi biż-żufjett jiddieħak b'xi ħadd bil-kliem u bl-azzjoni kif ifisser hawnhekk. Però jfisser ukoll tiddieħak b'xi ħadd bħal meta wieħed qisu jagħmel trikk bħal m'għamlu l-maġi lil Erodi fl-istorja ta' Betlem. Libsu libsa ta' kulur il-ellex jew lewn jajat. Bl-Ingliż dressed him gorgeous robe. Tqiegħed madwar iddawwar bħal meta ddawwar bed jew oġġetti ta' ħwejjeġ tilbes ħwejjeġ. Insibuha darb'oħra f'San Mark imgeżwer bl-iżgħar biss. L-espressjoni lampros bil-Grek tfisser kulur il-ellex, lewn jajat, ileq, tiddi. L-espressjoni bil-Grek tindika allura il-bies abjad il-ellex. Lampros hija użata għal ħwejjeġ bojot li skont it-tradizzjoni kulturali ma kienx il-bies ta' sultan imma ta' prinċep li hu eredi jew min imissu għat-tron. Erodi ma kienx sultan imma tetrarka u għalhekk li l-bies propju kien abjad. Fil-proċess Erodi ma kienx serju ma' Ġesu imma pjuttost trid jiddieħak bih. Erodi beda jiżżufjetta b'Ġesu u s-suldati komplew jingħaqdu miegħu bl-istess mod. U billi Ġesu kien akkużat bħala Messija sultan, ippruvaw jimbxuh bħala li hu sultan u għalhekk libsuh il-bies abjad il-ellex. L-ilbies abjad huwa simboliżmu tal-innoċenza li biswat tiċċappas bid-demm u ssir ħamranija, illi kif naqraw mbagħad fil-Vanġelu ta' Mattew demmu jixxerret biex jissiġilla il-patt il-ġdid. Imbagħad Erodi reġa' bagħat lura lil Ġesu għand Pilatu mingħajr ebda kumment. L-istess verb li rajna fil-vers 7. Imma hawnhekk tfisser tibgħat lura kif issa nerġgħu narah fil-vers 15. U hekk it-tieni proċess ċivili ġie fit-tmiemu. B'Ġesu imlibbes il-bies abjad quddiem Pilatu seta' jifhem il-verdett impliċitu ta' Erodi li Ġesu huwa innoċenti meħlus mill-akkużi. Issa Erodi u Pilatu fl-imoddi kellhom għal xulxin, imma dakinhar saru ħbieb. Fit-tmiem il-proċess quddiem Erodi, Luqa jagħmel din in-nota pekuljari interessanti li tirrigwardja ir-relazzjoni ta' bejn Pilatu u Erodi qabel u wara dan il-proċess. Il-kawża tal-ġlida bejnietom kienet ikkawżata aktarx minħabba l-massakru li Pilatu għamel fuq il-Galilej. Kif naqraw f'San Luqa ħalla d-demmhom mad-demm tal-vittmi
tas-sagrifiċċju tagħhom. Pilatu ret jibni l-akvedott bil-flus tat-tempju li qajjem bħal rewwixta u minħabba f'hekk sar massakru mill-lut f'xi festa li setgħu kienu dawn il-lut Galilin imsemmija mill-Luqa. Jidher li Erodi apprezza il-ġest ta' Pilatu li jirrispetta l-awtorità tiegħu biex jiġġudika lil Ġesu. Kemm propju f'dan il-mument, litteralment f'dak l-istess jum, ta' rikonoxxenza lejn xulxin li r-relazzjoni ħażina li kien hemm bejniethom u li hija deskritta bil-verb imperfetta lura kontinwa tbidlet fi ħbiberija. Niġu issa l-aħħar parti tal-proċess Ġesu mill-ġdid quddiem Pilatu. Pilatu sejjaħ lill-qassisin il-kbar, il-kapijiet u l-poplu. Issa il-mexxejja ta' Iżrael u l-poplu huma l-koll preżenti quddiem Pilatu. Imiss issa t-tielet fażi tal-proċessi ċivili. Ġesu għat-tieni darba quddiem Pilatu. Hawn issa wara r-ritorn ta' Ġesu quddiem Erodi fil-qorti ta' Pilatu, l-udjenza qiegħda tikber u hu sejjaħ flimkien il-qassisin il-kbar, il-kapijiet u l-poplu. U rid iġib dan il-proċess fi tmiemu. Minkejja il-verdett impliċitu ta' l-innoċenza minn Erodi li kellu jkun l-aħħar fażi, il-qassisin il-kbar u l-kapijiet u l-kittieba li kienu jobodu lil Ġesu ma aċċettawx dan il-verdett u baqgħu jinsistu ma' Pilatu biex ikompli l-proċess sakemm jilħqu l-għan tagħhom li jsalbuh. Min kienu l-qassisin il-kbar, il-kapijiet u l-poplu preżenti fit-tieni proċess quddiem Pilatu. Il-qassisin il-kbar kienu s-satiċej. Luqa jindika li l-qassisin il-kbar kienu fost l-aktar li qed imexxu il-prosekuzzjoni kontra Ġesu fit-tribunal ċivili, tant li jsemmihom l-ewwel bisimhom 3 darbiet f'dan il-proċess. Il-kapijiet arħon li tfisser mexxej fil-plural tindika awtoritajiet mexxej ewlenin. Probabilment tirreferi għax xjuħ u l-kittieba li kellhom post fis-Sinedriju u li jgħenu biex jikkundannaw lil Ġesu fit-tribunali reliġjużi u ċivili. Il-poplu dawn kienu n-nies lut ordinarji li ndunaw b'dawn il-proċeduru għaddejjin fil-għodu u ingħaqdu iħarsu fil-proċess. U qalilhom, ġibtuli qudiemi lil dan il-bniedem bħala wieħed li qiegħed ixewwex lill-poplu. Ara jiena stħarrixtu qudiemkom fuq l-akkużi li qegħdin iġġibu kontra tiegħu u ma sibt ebda ħtija fih. Pilatu kien imġiel mill-mexxejja lut u l-poplu jerġa' jiftaħ il-każ qudiemu. U mill-ġdid Ġesu jinsab fi proċess ċivili fit-tribunal tal-Gvernatur Ruman. L-ewwel ħaġa li jgħidilhom kien summarju tal-proċeduri tal-qorti sa dak il-ħin. Dak li kien ġara fl-ewwel qorti qudiemu u ġabar it-tlet akkużi kontra Ġesu bħala wieħed li qed ixewwex lill-poplu. Jiġifieri ixewwex għal irvell. Din il-kelma ixewwex bil-Grek verb transittiv ifisser twarrab, f'sens litterali ifisser iddawwar widnejn għal mill-verità jew l-wiċċu. U f'sens figurattiv ifisser ixxewwex lin-nies tikkawża jew tinċita għal irvell tal-jiena lil xi ħadd. Pilatu jfakkarhom li hu kien diġà investiga qudiemhom u allura l-istess dil-kelma li jinvestiga jfisser tistaqsi teżamina. L-ewwel nett fisser mistoqsijiet ġenerali, imma mbagħad fisser ukoll smigħ ġuridiku ta' persuna eżaminata kif huwa s-sens hawnhekk. Fuq l-akkużi li qegħdin iġġibu kontra tiegħu diġà rajna dan il-verb qabel bħala terminu tekniku għall-akkużi fil-qorti kontra xi ħadd. Ma sibt ebda ħtija fih. L-istess il-kelma ħtija terminu tekniku legali li tfisser ħtija li diġà rajnija fil-vers 4. Għat-tieni darba Pilatu mela qed jiddikjara b'mod elokwenti u jirreafferma il-verdett tiegħu li kien ta' qabel quddiem il-qassisin il-kbar u l-folla. Ġesu huwa innoċenti meħlus minn kull ħtija. U anqas Erodi ma sab għax reġabatu quddiemna qegħdin taraw mela li ma għamel xejn ħaqqu l-mewt. Pilatu jżid jgħidilhom dak li ġara fit-tieni proċess ċivili quddiem Erodi li hu tal-istess fehma u raġabatu
bil-ġdid għandu. Għax reġabatu qudiemna, il-kelma reġabatu nerġgħu niltaqgħu ma' din il-kelma il-verb Grek għat-tielet darba, imma fl-ewwel darba bħala terminu tekniku biex tibgħat priġunier minn awtorità għall-oħra. Imma fil-vers 5 u hawnhekk il-verb ifisser tibgħat lura. Ma għamel xejn, litteralment xella ħaqqu l-mewt ma sar minnu. Mela kemm Pilatu bħala gvernatur tal-Ġudija kif ukoll Erodi tetrarka tal-Ludija ma sabu xejn li jimmerita lil Ġesu il-mewt minn dak li għamel. Imħallef li jiddikjara l-innoċenza tal-akkużat jilliberaħ, imma Pilatu ma mexiex mal-protokoll legali li suppost segwa fi proċess. Għalhekk nagħtih is-swat u nitilqu. Biex jilħaq kompromess mal-akkużaturi, Pilatu jissuġġerixxi nagħtih is-swat u eventwalment jitilqu iżda mhux isalbu. Hawnhekk il-kelma nagħtih is-swat bil-Grek peideo li għandha x'taqsam ma' pejs, tifel, tfisser l-ewwel net ittella, teduka, tgħallem. Tfisser ukoll tipprattika dixxiplina, tikkoreġi tagħti gwida, dixxiplina b'kastig, l-aktar għal dixxiplu inkella dixxiplina minn missirijiet umani. Imma wkoll dixxiplina bis-swat tal-frosta, scourging bl-Ingliż, li tfisser hawnhekk u issa nerġgħu niltaqgħu magħha fil-vers 22. Hawn biss jirreferi għas-swat ta' Ġesu. Il-terminu Grek peideo huwa użat primarjament għad-dixxiplina biex teduka l-ulied. U għalhekk huwa sottili għal x'kien qiegħed jifhem Pilatu bil-kastig bis-swat għal dawk li ma kienux ċittadini Rumani. Hemm differenza bejn is-swat tal-Lut u tar-Rumani. Il-Lut kellhom bħala kastig is-swat blużu ta' frosta tal-ġild sa 4 daqqa, imma skont it-tradizzjoni tal-Lut kienu jifqu wara 39 waħda. Is-swat kien iħalli sinjali tad-daqqiet fuq id-dar il-bniedem skont il-ħtija tiegħu u għalhekk iweġġa' imma ma kienx krudil u ma kienx iwassal għall-mewt. Is-swat Ruman kien krudil u jwassal għall-mewt mingħajr limitu tad-daqqiet. Il-vittma kien jintrabat ma' kolonna ġeneralment imneżża minn ħwejġu. Il-frosta kienet tal-ġild b'ħafna kurduni twal biex jilħqu l-ġisem dawra mejt bil-biċċiet tal-għadam u tal-metall fit-tarf ta' kull waħda. Mal-ewwel daqqiet jibda ħireġ id-demm mit-tiċrid tal-ġisem u ma' aktar daqqiet f'daru, f'sidru, f'saqajh u f'wiċċu isir sfigurat kollu dmija. F'din is-sura l-kriminal spiss imut taħt dawn id-daqqiet qabel ma jiġi msallab. Iżda huma qabdu jgħidu il-kol f'daqqa għatih il-mewt lil dan itilqilna l-Barabba. Fir-rakkont ta' Mattew Pilatu jagħmel il-proposta lil min tridu nitilqilkom. Sa dan it-tant huwa qagħad bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunal jistenna l-folla twieġeb filwaqt li martu badet tgħidlu biex ma jkollux x'jaqsam ma' dan ir-raġel ġust. Imma id-dewmien ta' żmien biżżejjed lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ biex idawru lin-nies jagħmlu għażla differenti minn dak li kien qed jistenna Pilatu. Għalhekk huma qabdu jgħidu l-kol f'daqqa. Jgħidu hawnhekk li turi l-għajat ta' folla mqanqla. Il-kol f'daqqa huwa avverbju huwa użat hawnhekk biss li juri il-kol flimkien. Pilatu kien konvint li n-nies jeħilsu lil Ġesu imma hemm xemxin ikkundannawh u minflok jitolbu żewġ ħwejjeġ. Għatih il-mewt lil dan, itilqilna l-Barabba. L-għajat tal-folla kien qisu bidu ta' rvell li qed jikber bil-mod u Pilatu seta' jifhem malajr li s-sitwazzjoni kienet qiegħda tigrava. Għatih il-mewt lil dan, il-verb fil-Grek ifisser terfa, ġebla, jew tħares il-fuq fit-talb, jew terfa jew iġġor is-salib. Imma tfisser ukoll tneħħi bil-forza anke bil-qtil u allura neħħieħ. Il-koll flimkien, jiġifieri Iżrael kollu kien qed jitlob il-mewt ta' Ġesu u jerġgħu wkoll imbagħad fil-vers 21 u 23 tat-test tagħna. It-tieni ħaġa li kienu qegħdin jitolbu itilqilna l-Barabba. L-għajta tagħhom kien il-ħelsien ta' Barabba. Fluqa Barabba jitfaċċa ħabta u sabta. L-offerta ta' Pilatu fil-bidu kienet
tridux nitilqilkom is-Sultan tal-Lut f'San Mark. Imma mbagħad f'San Mattew qiegħda lil Barabba jew lil Ġesu u aktar il-qudiem f'San Mattew minnhom it-tnejn. Iżda jidher il-folla dawret il-mistoqsija f'risposta biex jitlaq lil Barabba. Dan Barabba kienu tefgħuh il-ħabs minħabba rewwixta li kienet qamet fil-belt għax kien qatel. L-għajta tagħhom kienet għal Barabba li kien mitfuħ fil-ħabs minħabba li kien qajjem rewwixta l-istess akkuża li jagħmlu falsament kontra Ġesu. Barabba kien qatel waqt rewwixta u Luqa jerġa' jsemmi dawn l-atti kriminali fil-vers 25 kif l-istess insibu imsemmija f'San Mark. Mattew jgħid li Barabba kien ħabsi magħruf. San Ġwan jagħti lil Barabba it-terminu lestes brigant li tfisser ħalliel. Brigant huwa bniedem mogħti għas-serq u l-qtil u jattakka nies li jkunu jivvjaġġaw. Ifisser ukoll xewwiex rivoluzzjonarju bħal Barabba. Ġesu jużaw ukoll dil-kelma meta fil-Ġetsemani jgħid qiskom ħriġtu għal xi ħalliel. Barabba kien priġunier forsi għax kien żejalota li kienu akkaniti kontra Ruma u kienu isejħulhom ukoll briganti. L-isem Barabba seta ma kienx ismu imma laqam tiegħu. Oriġene jgħid li sab l-isem tiegħu miktub f'manuskrittu qodma bil-Grek bħala Jesus ho Barabbas. U għalhekk l-isem ta' Barabba kien Ġesu. Din kienet setet ir-raġuni għala Pilatu jiddeskriva lil Ġesu quddiem in-nies. Lil min tridu nitilqilkom, lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu il-Messija. Fi kliem ieħor, lil Ġesu li jgħidulu Barabbas jew Ġesu li jgħidulu Messija. L-isem Barabbas għandu oriġni mill-Aramajk Bar Abbas li jfisser iben tal-missier. L-isem jista' jiġi interpretat bħala ekwivalenti għal Ġesu. Ġesu kien imsejjaħ iben tal-missier u Barabba kellu litteralment l-istess isem, iben tal-missier. Bejn dawn iż-żewġ persuni hemm differenza għal dik li ġustizzja. Ġesu kien innoċenti u ġust fil-waqt li Barabba kien kriminal u xewwiex. L-istess akkuża li kellu Ġesu quddiem Pilatu. Jista' jkun ukoll l-isem Barabba li kien komuni fi żmien Ġesu bħala iben il-missier li mingħajr ma jispeċifika minhu l-missier jirrepreżenta figura simbolika għal kull bniedem. Pilatu billi rid jitlaq lil Ġesu qola leħnu u reġa' kellimhom. Allura Pilatu ittenta biex jeħles lil Ġesu u allura jerġa' jindirizzawhom. Iżduma qabdu jgħidu aktar minnu jgħidu salbu salbu. Imma t-tentattiv ta' Pilatu reġa' falla għax il-folla kienet firvell. Il-verb qabdu jgħidu tajjed bleħenoli kontra xi ħadd. Il-poplu nfexxjajat jgħidu kontra tiegħu. Qiegħda fl-imperfett, jiġifieri jiddeskrivi azzjoni kontinwa tagħhom, għadu jgħidu. U l-folla għal darbtejn tajjed salbu salbu, imperattiv fil-preżent. Fil-vers 18 kienu qegħdin jgħidu neħħieħ, hawnhekk salbu, il-verb ifisser issammar mas-salib lil xi ħadd b'riferenza għat-tislib ta' Ġesu. Għat-tielet darba qalilhom, imma x'għamel ħażin, ma sibt ebda ħtija li ħaqqa l-mewt mela nagħtih is-swat u nitilqu. Luqa jagħmel enfasi li Pilatu qiegħed ikompli jinsisti biex Ġesu jkun meħlus. Ma kienx qed jara ebda delitt serju u ma rridx jikkundanna bniedem innoċenti. U għalhekk jagħmel it-tielet tentattiv quddiem il-folla biex jilħaq il-għan tiegħu. Imma dan x'għamel ħażin, il-kelma ħażin kakos aġġettiv neutru fl-akkużattiv li jfisser ħażin, inferjuri bla siwi, f'sens morali, ħażin għal persuna, azzjonijiet, emozzjonijiet, pjanijiet. Hawn użat bħala nom neutru, ħażin dak li huwa kontra l-liġi, dnub jew delitt. Jekk jgħid xi ħaġa mhix sewwa. Ma sibt ebda ħtija li ħaqqa il-mewt. Għal darb'oħra il-Gvernatur Pilatu hawn jirrepeti b'mod enfatiku li Ġesu u blaħtija bniedem innoċenti, kontrarjament għall-lama tal-Lut li jinsistu b'saħħa kontra Ġesu biex jażlu wieħed qattil minflok lil Ġesu. Hawn Pilatu kellu id-dritt jittermina l-proċess u jitlaq lil Ġesu. Dawn id-dikjarazzjonijiet ta' Gvernatur Ruman Luqa jrid juri lis-semmija ġentili tiegħu
għal min qed jikteb il-Vanġelu lil Ġesu bħala bniedem perfett mingħajr ħtija jew dnub. Pilatu xtaqt kieku jimxi mal-liġi sakemm ma tinqalax xi rewwixta li tista' teżżes il-pożizzjoni tiegħu ta' gvernatur, imma imbeżza mill-kapijiet Lut u l-folla ried jipplakawhom. U għal darb'oħra Pilatu jirrepeti l-istess kliem li kien qal qabel: mela nagħtih is-swat u nitilqu. Dan l-atteġġjament ta' Pilatu ta' sinjal ta' djufija tiegħu lil Lut u imbuttawhom aktar biex jieħdu vantaġġ bis-sitwazzjoni. Iżduma b'ħafna għajat baqgħu jinsistu jitolbu li jkun imsallab sakemm fl-aħħar għaddiet tagħhom. Il-folla kienet qed tagħmel pressjoni fuq Pilatu sakemm ġielu ħiċedi. U hawnhekk huwa deskritt b'3 verbi. B'ħafna għajat baqgħu jinsistu, jiġifieri b'vuċi għolja. Meta isek qiegħed timbotta trost tinsisti, il-folla hawnhekk baqgħet tinsisti. Imbagħad hemm il-verb titlob biljett b'mod ġentili jew inkella b'qawwa kif inhu hawnhekk. Min mument għal ieħor il-folla kienet qiegħda tkun iktar storbjuża. Fil-vers 18 jgħidu l-kol f'daqqa biex jitilqilhom il-Barabba. Fil-vers 21 qabdu jgħidu aktar minnu biex isalbu lil Ġesu. U hawnhekk b'ħafna għajat baqgħu jinsistu u jitolbu biex ikun imsallab. Imbagħad jgħid titqawwa aktar b'saħħtu u hawnhekk juri Luqa l-għajat tal-folla ipprevala kien dominanti. Sa dan it-tant il-folla kienet qiegħda tikber fin-numru u l-għajat tal-folla mitlufa f'dak li riedet żdied fl-intensità bil-konsegwenza li ħalla effett fuq Pilatu mbeżza li tinqala xi rewwixta l-għajat tagħhom iddomina biex għaddiet tagħhom. Għalhekk Pilatu għataħħa li jsir kif talbu huma. Pilatu safa megħlub bil-persistenza l-għajat tan-nies. Għataħħa jiġifieri tiddeċidi, tiddetermina. Pilatu kellu jċidi quddiem ir-riskju ta' xirvel mill-folla, għalkemm fin-nofs kien hemm il-ħajja ta' bniedem innoċenti. F'Mattew insibu il-ġest ta' Pilatu jaħsel idejh quddiem il-folla. Jien m'iniex ħati ta' dan id-demm. Dan seta' forsi jagħmlu bħala l-aħħar appell lil Lut biex jeħles lil Ġesu, jew ukoll biex itaffi l-ħtija tal-kundanna ta' Ġesu għall-mewt. Dritt il-poplu bħal ta' din l-assikurazzjoni, demmu fuqna u fuq uliedna. Fi Ġwanni wkoll insibu din l-indikazzjoni meta Pilatu jafferma quddiem Ġesu li għandu s-seta li jeħelsu jew isalbu, imma Ġesu juri wkoll li min talili fidejk għandu ħtija akbar. Telqilhom lil min talbu jiġifieri lil dak li kemm mitfuħ il-ħabs minħabba r-rewwixta u l-qtil u lil Ġesu tawulhom kif bħalma xtaqu. Skont Luqa din ma kienitx sentenza formali u ġuridika. Pilatu kien diġà ddikjara lil Ġesu innoċenti. Luqa der li qed jagħmel sforz biex inaqqas bil-ħtija ta' Pilatu matul ir-rakkont imma tefa' aktar fuq il-Lut. Imma hu ċeda għal dak li xtaqu il-Lut, jiġifieri jeħilsu lil Barabba u jsalbu lil Ġesu. U r-Rumani kellhom jesegwixxu il-mewt kapitali kif kien imħabbar mill-profeta Eżajija. Bil-forza u l-ħaq neħħewh riżultat ta' kundanna inġusta. Tawulhom biex bħalma xtaqu. Il-verb tawulhom paradidomi fil-Grek li għandu diversi tifsir tfisser tgħaddi, tagħti lura wkoll trott. Tagħti persuna bħal terminu tekniku tal-pulizija u l-qrati jiġifieri tagħti fil-kustodja minn uffiċjal għal ieħor anke għal tradiment ta' Ġesu. Imma tfisser ukoll tgħaddi tradizzjoni orali miktuba. Luqa fid-deskrizzjoni tal-proċess ta' Ġesu quddiem Pilatu għata attent biex juri li mill-aspett legali il-proċess der li kien wieħed korrett miġġub quddiemu bl-akkużi li ġew investigati b'verdett ta' innoċenti li kien ikkonfermat minn Erodi u għalhekk meħlus minn kull akkuża. Imma Pilatu kien diġà wera li huwa bniedem inġust u krudil fl-modi. B'dan l-modi li ġie lin-nies jipprotestaw diversi drabi. Issa rid joqgħod attent li ma jħallix ksur tal-ordni ċivili b'xirvel min-nies. F'din is-sitwazzjoni prekarja il-Lut ippravelew għax skont il-Vanġelu ta' Ġwanni għeddew lil Pilatu li jekk jitlaq lil Ġesu u kien qiegħed jopponi lil Ċesari. Filwaqt li jinsistu aħna m'għandniex sultan ħlief lil Ċesari. Dan kien mottiv serju biżżejjed biex waslu jxellef il-ġustizzja Rumana bil-ħsieb li jsalva l-pożizzjoni tiegħu
bħala gvernatur quddiem l-awtoritajiet ta' fuqu, xi ħaġa li ġrat iktar il quddiem fis-sena 36 meta l-Imperatur Tiberju neħħieh. Il-ġustizzja Rumana fil-ħidma nobli tagħha setet tidher li tfixkel il-pjan ta' Alla, fis-sens li Ġesu ikun ġustament meħlus. Imma Alla jippermetta li fin-nuqqas tagħha isseħħ ir-rida tiegħu li jġib ħajja ġdida għal bnedmin bil-fidwa u r-rikonċiljazzjoni. Il-mewt ta' Ġesu innoċenti serviet biex il-ħajja ta' Barabba li kien ħati tkun salvata f'sens fiżiku u legali. Ġesu innoċenti jieħu l-kundanna kriminali biex jiġi salvat Barabba kriminal. Ġesu tabba bin-nikettana kif jgħid Iżajija, jiġifieri refa' l-ħtijiet tal-bnedmin. Bħala salvatur tal-bnedmin Ġesu imut minn flokna u għalina biex nieħdu ħajja ġdida. Dak li ma kienx jaf x'inhu d-dnub jgħid San Pawl fl-Ittra lill-Korintin, Alla għamlu d-dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. L-istess sib jagħmel San Pietru fl-ewwel ittra tiegħu lill-insara juri li Ġesu bata għalina. U li ma kien għamel ebda dnub, ebda ma nstab fommu, meta jruħ ma weġibx bit-tajjir, meta bata ma jedditx imma ħalla f'idejn l-imħallef ġust u tabba bid-dnubietna sa fuq is-salib biex aħna mmutu għad-dnubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu, intom il-kol bħal naċ mitlufa, imma issa rġajtu lura għand ir-raj u l-assis ta' ruħkom. Il-mulej ma'kom, iberikkom għala li jista' kollox, il-Missier, l-Ibed u l-Ispirtu Santu.
tal-Osanna li jfakkarna fil-ġrajja sabiħa taħat il-palm meta il-lut selmu laqgħu lil Ġesu f'Ġerusalemm b'din lajta sabiħa. Aħna naslu fit-tmiem ix-xandira diretta tal-lejla mis-Santwarju ta' Pinu fejn wassalnilkom il-lektru divina għal dan il-ħatt il-palm u l-passjoni tal-mulej. Naturalment il-biblista Monsignor Anton Mizzi qabad parti mill-rakkont twil ta' Luqa dwar il-passjoni li smajna illum u tagħna spjega tassew mirquma u dettaljata ta' din il-ġrajja li b'dan il-mod iddaħħalna aktar fl-ispirtu ta' din il-ġimgħa mqazza li fija tistgħu wkoll issegwu diversi xandiri diretti mill-ċelebrazzjonijiet ewlenin ta' tridu għaddis tal-lejt immexxija mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Tistgħu taraw id-dettalji fuq l-screens tagħkom issibuhom ukoll fuq il-paġna ta' Facebook ta' Djoċesi tagħna. Nfakru illi dawn ix-xandiriet huma għas-servizz ta' dawk illi b'xi mod jew ieħor ma jistgħux jattendu għalihom fiżikament fil-Knisja. L-preferenza tibqa' dejjem illi nipparteċipaw b'mod sħiħ bil-preżenza tagħna mal-komunità f'dawn il-mumenti l-aktar importanti tal-ħajja tal-Knisja, il-ħajja liturġika fejn infakru l-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Siedna Ġesu Kristu. Grazzi ħafna li kontu magħna, ma tfaddilna xi nħlif minn qalbna f'din l-okkażjoni tal-lejla. Nixtiequlkom ġimgħa mqazza tassew qaddisa. Insellmulkom.